Fil-5 ħadd tar-Randan f'din is-sena importanti senali fiha qed nakkumpanjaw lil ħutna l-katekumeni għall-Magħmudija jitħabbar il-Vanġelu qawwi mill-Ġwanni kap 11 tal-qawmien ta' Lazzru. Lazzru jissejjaħ mill-mewt tal-ħajja ma jfissirx li ma jmut qatt jerġa' jmut fl-istorja, imma dak il-mument Ġesu meta jqajjem lil ħabib tiegħu Lazzru mill-mewt qed jagħti sinjal qawwi li l-kelma tiegħu ma tonqos. U din hija l-kelma li jgħid lil Marija oħt Lazzru. Jien u l-qawmien u l-ħajja. Kull min jemmen fija ukoll jekk imut jgħix. U kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Dawn huma kliem li aħna nisimgħuhom fil-funerali tal-Eżistana. Huma biex ngħidu hekk l-essenza tal-fidi tagħna fil-qawwa ta' Ġesu li rebaħ u jirbaħ fuq il-mewt. Lil Marija jgħidilha temmnu inti dan u din il-mistoqsija li jagħmel Ġesu lil Lot Lazzru illum jagħmilha lili u lilek. Aħna nemmnu li Ġesu qam tassew mill-imwiet li huwa il-qawmien u l-ħajja. Ġesu mhux il-mewt u tmiem imma l-qawmien u l-ħajja. U li jitlob minna li nemmnu fih, li nafdaw fih, li aħna nkunu parti mill-familja tiegħu. Għalhekk jekk aħna rridu ikonna it-toma sabiħa tal-ħajja tal-qawmien mill-imwiet minn issa, nafu x'għandna nagħmlu. Kull min jemmen fija jgħix.